Matul il-presidenza ta' Mary Louise Colejro Preka inġabru 68 miljun tapp u aktar minn 200 tunnellata ta' plastik. Dan fil-kampanja ambjentali Nirriċikla l-Istrina li permezz tagħha Green Pact tat aktar minn 93,000 euro lill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Din l-inizjattiva bdiet fl-iskejjel fl-2011 bilan li minn tkunitom it-tfal jitalmu jirriċiklaw l-iskart fl-istess waqt li jgħinu lil min inqas ix-xurtjat minnhom. Matul is-snin kibret u ġiet estiża għal kumpaniji, organizzazzjonijiet u kunsilli lokali. Il-Kulleġġ Awċi l-Iskola Primarja San Lawrenz kienet l-iskola fost il-193 li s-sena l-oħra u warraba darba ġabret l-ikbar ammont ta' tappijiet. Il-tappijiet biex ma nħamġux l-art u l-flus għall-istrina. Barna ħafna tappijiet biex nejnu l-oħrajn. Nejn l-istrina. Inħeġġeġ li tfal oħra biex iġibu l-flus. Waqt iċ-ċerimonja ta' premjazzjoni fil-preżenza ta' Minħasem u minn Ġimejjun, il-President iddeskrivi din il-kampanja bħala ċelebrazzjoni ta' kollaborazzjoni. Qalet li ħasset il-bżonn li tmexxi bl-eżempju u fil-fatt tul is-snin il-Palazz ta' San Anton implementa miżuri ambjentali u oħrajn għal enerġija alternattiva. Ikkonservajna l-ġibjun tal-ilma li jesa 1.8 miljuni ta' litri ta' ilma li kien ilu ma jintuża l fuq minn 30 sena u allura hemmhekk issa qed jinġabar l-ilma u wkoll qed insaqqu l-ġonna minn dak l-ilma. Ħadna inizjattivi diversi propju għaliex nemnu li tal-inqas irridu nagħtu kontribut. Il-Ministru tal-Ambjent José Herrera qal li biex tineleb l-isfida tal-mod kif jiġi ġenerat l-iskart f'pajjiżna fix-xhur li ġejjin se titnieda skema ta' rifużjoni ta' fl-ixken tal-plastik. L-iskema se taħdem billi sa jiġu importati magni fejn dak li jkunu flok ma jarmi l-friskun jew jarmi il-kan jew jarmi ġieġ ipoġġihom ġo ġin il-magna u jieħu rifużjoni tal-flus żejda 10 cents li jkun ħallas biex huwa xtara dak il-kontenitur. Il-kelliema ħeġġew biex aktar skejjel u kumpaniji jipparteċipaw f'din il-kampanja ħalli fil-waqt li jiġi salvagwardjat l-ambjent jiġu mejjuna wkoll aktar nies vulnerabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.